Fil-bidu tal-kompilazzjoni fil-każ kontra Temi Caruana ta' 25 sena minn San Pawl il-Baħar, mixlija li frodat mal-1,000,000 euro lil madwar 200 persuna waqt li għamlita ta' bank, ingħat li l-investigazzjoni tal-pulizija wkoll waslu għas-sejba ta' 8,000 euro moħbin f'kaxxa fis-sufan tan-nannu tagħha. L-anzjan ta' 82 sena li wkoll kien arrestat brabta mal-każ, allegatament qiegħna taħbil flus minkejja dan u kien meħlus ftit wara. L-ewwel xut il-ħamis filgħodu kienet l-Ispettur Claire Vella Borch mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali li qalet li l-operazzjoni kienet bdiet lura f'Settembru tal-2024 meta bdiet tirċievi rapporti minn klijenti b'kontijiet mal-Bank of Valletta waqt li wara żdiedu minn dawk b'kontijiet fl-APS, l-HSBC u l-BNF. L-ispettur tennit li l-mara li wara ġiet identifikata bħala Temi Caruana kienet qed tiċċempel lin-nies taħt diversi ismijiet suppost mill-customer care tal-bank u tistaqsi dwar transazzjonijiet li ta' parsi qajmu suspett. Hawn kienet tgħidilhom li transazzjoni ġiet miżmuma u wara tibatilhom link b'SMS biex il-vittmi jidħlu u jiffirmaw. L-ispettur qalet li transazzjonijiet spiss kienu taħt il-5,000 euro. Intqal li fawissu li għadda l-pulizija rċivit email anonima li kien fiha iżjed informazzjoni dwar l-akkużata u l-metodi kif il-fondi kienu qed jinsterqu. Il-pulizija qalet li l-istil ta' ħajja lussuża tal-akkużata anke skont il-midja soċjali tagħha kienet inkonsistenti għal xi ħadd li ma jaħdimx. Fil-fatt fil-profil tagħha kien hemm ritratti b'oġġetti tad-ditti il flukandi, ammonti kbar ta' flus kontanti u vetturi lussużi fost oħrajn.